Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi ġer, għal darbohra. Suppost jgħat irtirati. Imma nista' ngħid lil kulħadd jiġifieri jiena darba jien tlabtek biex niġi. U tlabtek biex niġi għax rajt il-filmat li għamilt int. Naħseb kien filmat responsabbli ħafna u li hawn bżonn aktar nies jitkellmu fuq dawn l-affarijiet għal min forsi ma segwik xi ma rak. Inti għamilt filmat wara li deret waħda tajt li fieqet mirikolożament u inti ma għamilt xejn ta' barra minn hawn għadt in-nies isma' tkunu morda mmorru għand tabib. Mux għanċa Sens loġiku. U mill-lider il-feedback li kellek kien naqra qawwi u jien nħoss responsabilta li niġi hawnhekk waħda nuri solidarjetà miegħek tal-attakki li subej ta' xinti xi ħaġa li hija loġika u bażika. Jir sinċerament nesprimi solidarjetà miegħek u nikkondanna assolutament dawk li pprovaw jibbulijawk biex ma tkunx tista' titkellem. Naf li inti ma tantx ħataffettwak għax inti għandek naqra mill-istess mentalità tiegħi li aktar mi attakkawk aktar jisek twebbes rasek. Bħal kex iskrej. Ekku, Muhammad Ali. Kienet id-dejqu kes jiskrej dak, u kellu naqra raġun. U għalhekk jgħataw jien biex forsi niżvolġu dil-konverzazzjoni fuq il-ħsara li nemmen li qed issir lin-nies li huma vulnerabbli. Inti u kol subejti ġifieri attakki bħali. U mela li żmienu. U tipo, mbagħad jisek trabbi l-kallu. Ngħidlek jiena m'għandniex nieħu għalija. It-teddid ma tantx għadu jaffettwani għax ġeneralment kapaċi u ħsieb tiegħi nnifsi. Imma jkun hemm teddid li xi kultant jiskonċernak. Pereżempju jiena bħalissa hemm każ il-qorti fejn jien ġejt xi ħadd kiteb li jalla it-tajjarni karozza u tħallini f'wheelchair. U jiena bnidem minn daw li jiena m'għandix problema ma jaqbilx miegħi, jiena u int ma naqblux fuq diversi. Ħafna. U lena tagħna nitkellmu imma jiena minnu bully idejjaqni u min jipprova min juri tant mibeda f'argument. Mibeda ta' tkun. Nemmen li huwa kumment bħal dak jalla t-tajr karozza żviċċa f'wheelchair jien naħseb li nies bħal dawk jaslu. Il-problema li rajt jiena li di mhux persuna waħda għax hemm diversi ħafna videos u l-ewwel marċevejt jiena messaġġ mant waħda u għalt li ara din sejan u tipa għastjem badet li oħra għalt li ara dan il-filmat għalt li ħabiba tiegħi għalt li titħajjar tmur. U jiena x'il-lost jagħmel. Aw possibbli hawn min jaqal dal-affarijiet u baqgħet naħseb u qed min ikun vulnerabli men. Disprat. Kollox ħajprova jagħmel. Ħanajdlek sajan, di ġejja trend. U Maltek jiġri di ġejja trend ħajkun hemm min jirrealizza, insomma ġar realizzaw li minn daw l-affarijiet dal-faith healing hemm business kbir. This is a multi-million dollar business. Ġifieri da hemm min qed jimmira biex jaqla kemm jiflaħ flus fuq daw in-nies li huma vulnerabbli. U din kwetanti, għax jien per eżempju ġilli nsegwi program tiegħek. U jien ma naqbilx per eżempju li aħna nargumentaw li min jemmen f'xi ħaġa jisu forsi mhux int argumenta, ma ġili dal-argument. Li jisu forsi min jemmen jew għandu reliġjon jisu naqra fidil, ha. U jien ma naqbilx. Jiena nemmen li kull bniedem jekk ir-reliġjon hija importanti għalih. So be it, ġifieri jekk bniedem jiġi satanist, Kristjan, Kattoliku, Musulman, jien ma tagħmilx differenza. Anzi, jien naqbes għal minoritajiet reliġjużi biex għax nemmen li għandhom kollhom dritt li jesprimu twemmin tagħhom. Dejjem f'qafas
li ma jaffetwawx the rest of us. Issa din hija però nemmen ukoll li r-reliġjon dejjem isa kibret fuq il-vulnerabilità tal-persuna għax in-nies għalfejn ifittxu reliġjon. Għax aħna nafu l-ħammutu tiktama wara l-mewt. Dik ir-realtà kollha, dik il-basics għalija tar-reliġjon. U tista' tispjega affarijiet ma tispjegahom xejn, minn tiġu moħħok tispjega affarijiet li huma inspjegabbli. Nippruvaw. Jiġifieri jien naf qabel għax ma kinux jifhmu x-xemx, x'kienet ix-xemx. Alla, Għax tkabbar il-ħaxix. Ġir daw l-affarijiet kollha, jekk anki tara l-mitoloġija, tara l-ħafna mir-reliġjoni u karattri qegħdin hemm letteralment biex jispjegaw xi ħaġa. Imma min irid jemmen li d-dinja saret f'seba' tim. U jiena fil-verità jiena ma nikkontradixxihomx il-reliġjonijiet, jiena qed nipprova nressaq xi ħaġa fuq il-mejda li isma' il-UFOs, ir-reliġjon u xjenza. Il-UFOs huwa l-oġġett li jista' jgħaqqad ir-reliġjon u xjenza f'daqqa. Reliġjonijiet, għaw kważi reliġjonijiet li jemnu affarijiet simili li. Imma li minn reliġjon, jien li ninkwieta fuq reliġjon hija one, meta tibda timponi fuq the rest of us. U daw ir-reliġjoni kollha jippruvaw jagħmluha. Mhux hekk. Ġifieri jekk jien nemmen li jien naf li taqleb għall-mara dnub, ir-reliġjon tgħidlek hekk jew li taqleb għar-raġel dnub, kien hawn liġi. Qabel, inti ma tiftakarix. Adulterju minn għalija. Adulterju, kienet illegali. Jekk jien nemmen li l-att omosessuali huwa dnub, kien hawn liġi. Mela. Fim? U hemmhekk jien ikolli problemi ma' reliġjon, meta jippruvaw jimponu. Dik waħda. It-tieni problema li kolli ma' reliġjon hija meta naf nies li jużaw reliġjon mhux għax neċessarjament ikunu jemmnu huma. Imma jużaw ir-reliġjon biex huma jgħixu komdi minn fuq ħadd ieħor. U dik hija ħaġa muqżiża għalfejn għax tgħidli mhux kull min għandu business jipprova jaqla l-flus ma' ħadd ieħor. Imma dar reliġjon min juża reliġjon biex isir sinjuri qed juża false pretense, false advertising, ejja għandi fejqek. Ejja għandi u jekk int għandek vizzju, inneħħilek il-vizzju. U daw qed isiru Malta. U ilhom isiru. Tkellimt ma' persuna ġifieri taħdem is-setqa u dil-persuna ġifieri attendit xi teachment tagħhom u hekk u irrealizza li jekk bniedem ikun qiegħed f'perjodu fejn qed jipprova jieqaf u ikun ovvjament jekk tkun drug addict kif għalli n-nies jabbandonaw għax tkun ibbamjajt il-kulħadd u tispiċċa lonely. Jekk imur hemmhekk dawa ħaj brainwash jagħmlu brainwash ta' Kristu għax jilqawh il-bniedem imma mbagħad. Jiena kelli każi. Mela. Ħalli nibdew fuq li kont qed ngħid li din ilha ssir. Jien xi 2000 naħseb 15 kien. Naħseb 2015. U semmejta fuq dar programm imma tajjeb nirrepetuha. Jien kont għaddej mill-Marsa, dak iż-żmien kont għadni l-Union u kelli grupp ta' nies hemmhekk kont nirrappreżentahom, kont sejf l-uffiċċju tagħhom. U dak iż-żmien l-istess mhux sigriet, hawn nies jiddejqu jitkellmu fuq affarijiet personali, imma jiena it-tfajla kienet ta' pubblisija. Kien qiegħda ħażin u wara l-pubblisija kellha depression qawwija konsegwenza tal-pubblisija. Għax id-depression mhux neċessarjament għax tkun imdejja. Mhux hekk. Kemm kien imbalance fil-pubblisija affettwatilha u kienet kienu jimmu dlama ħafna lina. Fimt għax jiena ma stajtx nifhem qisu għalfejn kienet qed tkun hekk u bdejt nieħu għalija qisha bdiet tifrustra ruħha forsi ma nistax nifhimha u min għandu xi ħadd iħobb ibati mid-depressjoni jaf x'qed ngħid. U jien kont għaddej minn hemm u rajda l-poster kbir hekk fuq bieb ġo fejn il-ġieġa fejn hemm kien hemm il-millenja dik depression question mark no problem we can guarantee a cure in 15 minutes. U jien għatillalla men x'qed jgħidu daw taf inti meta jkollok problema tirriċerka fuqha. U għamilt ir-riċerka tiegħi u sirt naf li dik kienet setta nisranija li oriġinat il-Brażil, magħrufa għal manipolazzjoni u l-frodi, kellhom branch Malta laqqas kont naf jien, u dik kienu qed jagħmlu dar riklam li inti tmur, litteralment tmur qed taparżaj fejqkom id-depression u tkun u jiġbduk ġo fihom. U kont kellim ġurnalist li kien ċempillhom u konfermawlu li huwa jgarantixxu li tad. U kont għamilt rapport dak iż-żmien li kummissarju tas-saħħa kienet Charmaine Gauci. Pre-COVID kienet għadha mhux famuża, imma kienet ħadet action ġalithom neħħu r-riklam.
Però xorta jien ma nħoss li liġi b'saħħitha biżejjed fuq min jipprova jiffroda. Dan nitkellmu fuq 8 snin ilu. Along the way, tul is-snin rajna daw il-claims li fejqu u issa imma donnom qed jirreklamawhom m'għadhomx qed jiddejqu qabel kienu jżommu underground issa qed jirreklamawhom u hemmhekk concerning ħafna. Ħanejlek kemm concerning li m'hemmx liġi li tipprojbixxiha di. Naħseb taqa' taħt force advertising. Provajt, man. Naħseb taqa' taħt force Provajt advertising. nagħmel rapport jiena mill-Ingilterra ġifieri bdejt nikkomunika ma l-istaff ta' Metju Gallia. Metju Gallia minnu? Xi ispettur tal-pulizija. U di kienet tajnuna ġifieri għalt li di ma nistgħu nagħmlu xejn assolutament. Mela ngħidlek nistgħu nużaw dal-programm biex nibdew kampanja biex Mhux hekk hemm bżonn riforma fil-liġi. Mhux qed ngħid li tkun illegali li inti tajt li tista' tfejjed, Eżatt. ma mhux li u magħhom inżid il-fortune tellers li min jaf kemm jiġorbu flus u jisolħu nies, u dejjem dik il-pjaga li dejjem isibu n-nies darhom mal-ħajt. Jien nista' pereżempju naqbad nilma tal-vit, nagħmillu sticker ilma jfejja. Kien hemm każi. nitfgħu għal-beħ. Semmihom jiena Ħadd ma ħajkellimni da. karta bil-kitba li Ġifieri. jinbiss narafa u fittix naqra fuq x'jiġri barra. Għax daw huwa fenomenu li qed nimpurtaw. Ġifieri daw in-nies alla ħares tajt isma' ħan niċċelebra Halloween, jekk importata mhux, però huma dal-prattiċi moqżiża u li kieku jeżisti jew nemmen li jeżisti għalija huma sataniċi kważi, fis-sens sataniċi, qishom il-qofol tal-ħażen kif jarawha huma x'ina la nemmen fix-xidan. Mhux hekk? Imma huma u inkwetanti immens għax huma jaqbdu man-nies li għaddejjin minn hard time kbira. U qed ngħid lin-nies hemm barra taħsbux li min jaqa' għax injorant ta'. Għax jien naf nies intelligentissimi li waqgħu nqabdu f'xibka u li tinkwetani jien ikellmuna ħafna nies għax jiena quite outspoken fuq dat suġġett. Nies li kienu hemm f'daw is-setet. U jgħidu li x'esperjenza u naf 100%, naf dom 100%, imma ma sax insemmihom għax il-biża li għandhom li jitkellmu sajjan minix nitnejjek ta' imwerrin ġur, please Jeremy tikxifnix, please Jeremy semminix. Dik kienet funny li provaw għajmu wieħed mill-mewt. Mela, dik qabel. Dik tal-biża, xi ħaġa tal-biża. Jiena tfajt post fuqha, batula qalu li neħħija jekk jogħġbok. Istja. Għax ma rridux jisa tikber. Ġifieri da għal min forsi ma segwiex. Dak kiteb xi ħadd fejn qal li darba minnhom tilfu xi ħadd tażis tagħhom u marru grupp ta' ċertu setta famuża għall-affarijiet aċċuċċati li pritka daqskemm huma famużi għal homos fancy li jilbes sewwa u da marru hemmhekk biex jippruvaw qajmu lil dam il-mewt. Issa immaġina inti mietlek xi ħadd u jiġu hemmhekk, il-mejjed kien parti mill-komunità tagħhom, mal-familja tiegħu le. U tal-biża. Jien naf każ pereżempju u nies li nafda, nies li nafhom sew. Dak kien hemm persuna kellu problema kbira ta' drogi, ġifieri cocaine u heroin, ġifieri kulħadd jaf dik il-addiction kemm kifra. U da kienet daħal programm beda jmur għax il-partner ħeġġitu biex imur ġo ċertu congregation minn daw l-insara tal-Homos Fancy u dan għalulu biex waqaf il-programm. U waqaf il-programm. U konvinċew għalulu inti daw l-affarijiet ma jajnukx biex tfiq inti għandek il-problema ta' droga għax għandek possessjoni minn demonju ta' droga għalu. Bis-serjetà ta' u l-ar. Għax justniger da xankin dik l-ewwel reazzjoni li jkollu li jisek titbissem. L-ar li hemm minnhom. U għamel sena u nofs da ġifieri l-ewwel qalulu għax inti qed tmur mal-partner u m'intix miżżewweġ tgħix magħha. U mbagħad qalulu trid tieqaf tagħmel sess mal-partner. Bekk inti għandek dat demonju. Waqaf jagħmel sess mal-partner. Sinċerament daw nies jiena rakkontom qed ngħid ma kif daw l-istess nies li naf jien, imma ġrat. U mbagħad meta waqaf jagħmel is-sess u baqa' jieħu drogi, reġa' mar bdew jgħidu inti taf għalfejn għax għandek taħseb fuq is-sess mal-partner. U daw dejjem mituk, jisom dejjem tuk soluzzjoni, ma dejjem qatt ma tista' tilħaqha. U int maqbud f'morsa mbagħad. U daw litteralment ġifieri naf nies kelmuni li
Daw iġġieldu, daw hemm nies wafqu jkellmu lil-uliedhom ta'. Wafqu jkellmu lil-uliedhom, tfal wafqu jkellmu lill-ġenituri tagħhom, da kollu għax hemm kornuċ imkien u qed jaqla xeba flus minn fuqhom men. U dik toqtonni jien. Di tal-flus, mela l-Knisja tmorru b'xejn. Jew jekk ikolkom xi ħaġa żgħar u twadbuhom. Il-Musulmani jitolbu 2% fl-aħħar tas-sena u jitlob fl-10% men. Ma kollha it's all about money ta' kull reliġjon anke l-Kattoliċiżmu ta'. Imma l-Kattoliċiżmu tajta inti. Ġifieri jiena għaddej imissa imma kien hemm żmien meta il-Kattoliċiżmu kellu kontroll assolut tal-moħħ li inti tiġi biex tmut qed tipprova tieħu l-aħħar nifs u jiġi l-kappellan jgħidlek isma' jekk ma tagħtix kollox lilna int minn fejn tasib. Ġifieri ir-reliġjon u flus huma intermingled li qed tinkwetani li r-reliġjoni til-kbar so to speak f'pajjiżi sekolari jew semi-sekolari pal Malta ishom aċċettaw in-nies drawhom allura m'għadhomx daqshekk. Imma meta inti għandek daw is-setet tilaj ma' kull imkien ishom mushrooms fuq ħarja, inti daw is-setet imbagħad inti hemmhekk m'għandekx kontroll. Ġifieri l-isqof jiena fil-Knisja hemm il-kappellan, fuq il-kappellan hemm l-isqof, fuq l-isqof hemm il-kardinal, allura hemm ċertu kontroll. Fimt, imma meta inti għandek da setet li niġi Jeremy Camilleri ngħid isma' jiena hija taw taf minn bagħtni jien Ġesu, illalla minn batu Ġesu, tkun temmen. Fimt, imma dak m'għandux brejkiet, dak ħadd ma jmiżomblu brejkiet, bekk importanti li jkun hemm xi forma ta' imqar regolarizzazzjoni. Kemm taħseb li jgħalaw flusna? Ara jien darba ħdimta fuq knisja partikolari. Sewa? Fuq knisja partikolari li daw jinsistu li il-segwaċi tagħhom jagħtu 10%. Issa huma jgħidu li ma jġaluhomx, jien l-info li għandi li hemm pressure qawwija li jekk inti ma tagħtix il-10% mela allura m'għandekx fiduċja fihom, mela allura tossok obbligat li. U jiena ħdimt ftit ċuċata kif ħdimta jien ta' ġifieri. Fejn jien għad, ejja nagħmlu jien niftaħ knisja għada. U għandi 1000 segwaċi, issaw knejjes minn daw Malta għandhom ħafna aktar minn 1000 segwaċi. U jien ninsisti daw li tuni 10% mill-paga tagħhom. Veru għadha fil-Bibja, mhux xi simili fil-Bibja, allura dik ittik aktar. Għax ta' Ċesare tiħil ta' Ċesare u talla tiħil. Hemm anke fil-liġ ta' Mosè li tagħti 10% mill-inkam tiegħek. Probabli dak iż-żmien kienet ġiex tiġġied. Imma insomma. U ħadd average wage ta' 20,000 euro fis-sena, mhux paga esaġerata. Ġifieri żammejt il-numru ta' followers baxx apposta 1000. Għandek 1000 isegwuk. U qed jaqalaw kollha 20,000. Mhux ħafna. U għattejja l-għamlot minn daw l-1000. 700 ngħidu jinnitnejjek mill-Bibja ħija mhux ħantihomlok għax m'għandix flus, u ma tihomlux. Allura jispiċċa 300 biss minna l-1000, hemm 300 tituk 10% tal-paga. Taf kemm tiġi dik b'20,000 average? 600,000 fis-sena. Income. 3 miljoni f'5 snin. U hemmhekk tibda tinduna kemm min ħaddem rasu hemm il-flus involuti. U jiena għamilt naqra riċerka qabel ma ġejtaw ukoll jiena tisraqlix il-karta x'mhux tara fal-kitba tiegħi. Naf inkun qed naqra kitba tiegħi u ngħidlek dixinija xaqqas jien ma nafha. Imma fittix naqra daw il-faith healers, kapijiet tal-knejjes l-Amerika. Per esempio għandna l-Benny Hinn. Benny Hinn dal-istess da jgħid li jfejjaq lin-nies. Da dak li kien prova jkun attur u ma rnexxilux u mbagħad. Ma nafx, imma Benny Hinn u Benny Hill l-istess jisu ħanajdlek għax l-istess, ma insomma parti, kommedjanti tnej. Imma m'intix kommedjant, ma tinti għandek fortuna, m'intix Benny Hill u Benny Hill. Ta' 60 miljun ta' 60 miljun il-bank, da' uffiċjali ta' ġifieri. Da Benny Hinn biex da kien enormi l-Amerika, ġifieri fejja in-nies within inverted commas. U darba kien hemm ġurnalist mar qed ta' parsi kien ġew wheelchair ta' parsi kellu l-polio u Benny Hinn qallu iva naf u fejqu li ħorqan bil-wiefa sejrek jisfen qed tara dar Benny Hinn fuq in-nies fejjaqna ieħor mbagħad qalu jien ġurnalist qatt ma kelli l-polio. Qalulu. U mbagħad speċi qallu int kif qed tikellmek alla biex tfeq in-nies u ma qallekx li ma kelli xejn. U daħħa daqqa l-isfel però baqa' llum il-ġurnata għadu jagħmel il-miljuni. Għandek il-Peter Popoff. Daw l-istess, daw fitxuhom is-segwaċi tiegħek naf li għandek ħafna, fitxuhom. Mhux toqgħodu fuq il-kelma tiegħi x'inna fċowċu qed nikdeb. Iċċekkjaw. Peter Popoff.
Dak kien fl-80s l-ikbar faith healer kap ta' knisja u xinu l-Amerika ġifri da biljuni kien jala, biljuni, l-aktar bdeb sinjur kien, da kien l-istess jgħid li fejja n-nies, dak kienu marru Jamie Rand, taf minnu? Jamie Rand. Da bnidem bid-daqna kbira l-ummiet miskin, kien magician. U U da kruċjata biex jaqbadhom minn dan nies. Ejju. Ħa naqra nara jien minn ħudina qabel, għax ħudina l-istess minn ilu. U da kien skopra, mela da inti tmur ġod il-knisja. Ipoġġi xi ħadd ħdejk li ma tafx inti li jkun parti minn dil-knisja mqabbad minnhom. Ibda dak allura ġibek law inti mtajdu jiena għasti għandi kubtejja minn ma niflaħiex u hekk. Da ikollu radio u kien hemm control center qed tisma' kollox. Joħroġ dal-faith healer, hekk Jisu Kristu kollox lebes l-abjad u hekk, u jgħid u ma jkunu jafu l-ismijiet kif ipoġġu fis-sit, jgħid Sajan Kassar, Sajan u jiġi fuqek, tajt il-lalla men, kif jaf min jinda. Inti għandek kubtejk qed tuġek, u jfejja ilek. Issa kif jfejja ilek, dak il-ħin fil-mass hysteria, Moħħok jitrigger. inti dak il-ħin tħossok stja improvjajt placebo. U da Jamie Rand qabad daħal his eroding on the frequencies. U beda jisma, mux għalla beda jkelmu il-mara ta' da Peter Popov. Et jgħidlu, isma, dak tal-flok iswed, Seat 4, Sajan Kassar, dak għandu hekk u għandu hekk. Ġuri da literalment kienet Jibru l-informazzjoni me għamil. Iwa bdiet tajlu mur fuq dak. U bażiet jgħid. U da, tant kien skandlu meta ħareġ, da ħafna nies kienu jemnu fih, li da ddikjara bankruptcy, falla. Allura, inti għandek waw tara l-vulnerabilità u n-nies kemm tixtieq li temmef f'daw l-affarijiet. X'anki nixtieq li jkolli xi darba marda kifra, insib xagħti jgħid ħajfejlek Alla mhux kulħadd jixtieq, kulħadd uman. Mhux hekk. U tant in-nies jixtiequ jemlu wara ħarġet dil-ħniżrija kienet fuq it-television kix fuq x'qed jagħmel. Da ftit wara beda jagħmel, hekk semmejtlek. Il-vażuni tal-ilma, l-ilma, beda jbieħhom pala Fuq il-television. Ejja. Beda jbieħhom pala li huma mirakolużi u li fejqulek isma' di il-problemi finanzjarji ta'. U dallhom il-ġurnata minn fallu għandu 10 million tiegħu da. X'da sar miljonarju. Però jien l-iktar ħaġa li tbeżżani li dal-kalz ħafna minnhom jipritkaw li ġejja l-aħħar tad-dinja. Ġejja lija, żomm naqra ġejja lija. Ħansemmilek erba' biex in-nies hemmhekk jekk tħallini biex in-nies jieħdu idea. Għandek Jesse Duplantis. Da qed jgħid hemm video tiegħu li s-segwaċi tiegħu qed jgħidilhom Alla kellimni u qalli li jridkom tixtru li ġett ġdid kellu erba' xifel kintu li jiswa 54 million. Qed jgħid li s-segwaċi li Alla qallu ostja jkun hemm min jemnu. U da qallhom kikullum ġesu jeżisti mhux bil-ħmar qed jiġri bil-private jet. U private jets lussużi ta' ġifieri. Da taf kemm għandu l-bank 50 million tiegħu. Ara naqra minn daw li fejqu n-nies, dejjem itsemma multi-million dollar kienet Copeland u. Dak, jekk taraħ, sejn ma nemminx jekk taraħ da propja mxajtan. Mxajtan vera, stjamen. Alla jneħim qabżin. Dak l-istess bl-aeroplani. Dak għandu private airstrip. Enedu għal xiex għandu l-aeroplani. Għax, da għal l-nis ma tasaqsew għal li jemmen li aħna għanna xjaten ġofina, allura ma jkunx rrit jitħallat maħna. Flok Kristu daħja. Dan taf kem għandu 6 jets għandu, appart il-menx, taf kem għandu tijaw il-bank da, kem daħseb? Nsejt, 100 ma nafx kem il-miljon. 760 million. Joel Osteen, l-istess. Dandu Ferrari 325,000, 10 million mansion, 100 million il-bank. U bekk ninkwieta li nemmen li għaw minn qed jara daw l-affarijiet u qed jgħid isma' da. Tajjebu, hemm min trojtu, ġifieri. U min ħaj jipproteġi lin-nies vulnerabbli. Is-senti meta kont għaddej naqla daw saqsejtni xi ħaġa fuq l-aħħar tad-dinja. Aħna anke Malta li lin minn daw l-affarijiet tal-fejqan issa aħna għandna preacher Malta li bassar l-aħħar tad-dinja kif qed tajt int. Imma kienet fit-2017, ġifieri. Imma tbeżżan il-ħaġa. Aralu. Għax meta kien hemm Jim Jones għalhom li ġejja l-aħħar tad-dinja, kulħadd jaf x'għamelu. Bekk importanti li jkun hemm ċertu kontroll jew monitoraġġ.
Għax kellna traċedji barra. U kellna traċedja Jek u kollok il-fanatizmu u l-flus, inti kollok un-nis vulnerabli, għandek traċedja, għandek dizastru. Inti semmejt il-Jim Jones. Dak ma nafx kem qatel il-fuq minn 1000 għandek. Dak konvenċjom li u Kristu emnuħ, da xtara l-ranċ il-Guam jidirli, u daw kienu għat jgħajxu emmek etta parsi edin utopja ma' Kristu, kien jorqot man nisa u tfal taħħom da, ġiviri kellu sexual appetite. Da kull jum 4 nisa differenti, tkun il-mara tiegħek ta' ġiviri, imma persi taflok il-Messija ma ta' xejn. U da qal li krea paradise fil-Guam, da kien mar senatur, għax kien hemm relative, l-ana fit-tifla kienet edem ma semawx aktar baħbara nkwetaw daw. U kellu mu senatur Amerikan, u għallu u mar jagħmel inspection da mar hemmhekk. U da rom ikantaw, rom kollha feraħarin u mara xejn ħażin. Kif kien tela fuq l-ajroplan ġi wieħed minn daw is-segwaċi u taħ karta. U da fetaħ il-karta u kienet help get me out of here. U da senatur kien ħajmur ovvjament x'in indunaw ħarġu l-apostli bil-machine guns u qatlu senatur. Qatluh. U da meta għindun, da 60s jew 70s, da mux ħafna ilu. U da mbagħad xejn induna li da qabdu issa m'hemmx tagħmel aktar. Ġiel lil kulħadd li segwax tiegħu kollha jagħmlu suwiċidju, jixorbu Kool-Aid u jisworu squash. Ivvalenat imma minn marriġ ġaluh ġifieri u mitu. Daw il-kalz hija problema. Allora kif tista' inti tħalli daw l-affarijiet jiġru jisumu jiġri xejn. U jekk qed jimptu Malta, jekk qed jimptu, għax jien m'iniex qed inqabbel il-kalz ta' Malta ma' Jim Jones ta'. Imma kellna problema. Ħanilek għaxix. Għax eżempju kellna persuna tilfet ħajjitha. Ismani, aħna sissa kellna delit makabru li jider li dan il-persuna li għamel id-delit li kmanda xitan jew li kien hemm xajtan ma niftakarx eżatt kif kien. U nafu li kien imur membru da fi knisja partikolari. U fil-bidu ċaħdu għalu mhux veru hekk nafu li l-lejl ta' qabel kien ma' nies din knisja. L-ewwel ċaħdu mbagħad qalu isma' da ma nafuħx u ġieli jiġi darba kultant. Ma jien minix qed ngħid li kull min imur f'daw il-knejjes jew setet ħajjagħmel ħsara xi ħadd ta' għax hemm ħafna nistajbi li jmorru fihom. Ma min ikollu bżonn imma jekk inti ikun min ikun, jekk inti bniedem ħatħalli bniedem ieħor jikkontrollak jew jinfluwenzak daqshekk mod b'saħħtu, hemm element ta' riskju iva. Di anki pereżempju min jgħidlek jien nista' naħfilek dnubietek u ħaditla ġennek issegwi lili. Da min ħajtik l-awtorità, kif jista' jkun? Da qed imur kontra l-reliġjon tiegħu stess. Għax inti jekk tipprova tagħmel dal-affarijiet jisek tiddisprezza l-Alla x'iktar aqwa minn. Ngħidlek jiena da argument teoloġiku li ma nidħolx fih, jiena I'm not a theologist, fis-sens li jiena probabbli naħsebha bħalek. Għax jien jekk jeżisti Alla u jien nagħmel dnub, issa jan minnu biex imur jaħfiru. Imma dik hija argument nista' neħles minnha di għax rajthom. Ma dak argument teoloġiku li huwa interessanti ħafna. Imma jien mhux dik li tinkwetani, għax jien jekk bniedem irid jemmen li qassis jaħfirlu dnubietu. U jħossu aħjar wara li ta' mur ma jinteressani. Le mhux qed ngħidu għall-Knisja. In ġenerali. Mhux anke l-Knisja tagħmelhom dawn l-affarijiet. Anke l-Knisja tagħmelhom dawn l-affarijiet, imma daw jaħduha b'mod jisu oltre men, jisom huma biss is-salvazzjoni. Hemm problema oħra. Li jekk jiena mmur nitfa' speaker u noqgħod ngħajjad u jibdew jinġabru n-nies li ħajġbruni ta' truppament. Illegal gathering. Eżatt. Daw ma jitresqux. Ħanajdlek men, għax inti trid toqgħod attent li ma tagħmel ħadd martri u jien nemmen, personalment nemmen li xi kultant aktar ma tipprova twaqqaf xi ħaġa aktar tissaħħaħha, speċjalment meta jkollok kult. Imma da ma jfissirx li m'għandhomx ikun hemm regoli biex naraw x'qed jiġri x'ma jiġrix, m'għandux ikun hemm għandu jkun hemm kontrolli, għandu jkun hemm vetting tal-inkam tagħhom, x'qed jagħmlu bil-flus, fejn sejrin il-flus, u mhix jagħmlu prattiċi, pereżempju l-gay conversion therapy li hija legali llum il-ġurnata mnalla. Jiġifieri għandu jkun hemm forma ta' kontroll, mhux qed ngħidu li għandha jkun hawn xi knisja li l-gvern jindaħlu jwaqqafha. No way, ma naqbilx, jien naqbel stant tal min irid ikun Kristjan, Musulman. No way.
Imma jekk xejn diber minimum hija li għandu jkun hemm nispanna inġorruha fuq spallitna, sfortunatament, lek ħadd ma jrid jagħmel xejn, u li n-nisem barra nurruhom li jista' jkun hemm element ta' periklu. Jien jekk immur impejjeb jekk immur nixtri pakkett sigaretti, fuq is-sigaretti għandi miktub isma' qgħod attent għax smoking can kill. Mhux ħadpejjeb sigarettu tmut, imma jista' hemm riskju. U jien naħseb li daw is-setet li huma unsupervised hemm riskju għan-nies. Għalkun hemm Mhux qed ngħid, għax inċert li hemm xi forsi setet jew knejjes li minn imuru ħossu aħjar, inċert minn nadi. Hemm mbagħad inti meta titlaq kollox fidej meta bniedem vulnerabbli kważi spiċċa dipendenti fuq dawn l-affarijiet. It's concerning, u mhux qed ngħid tas-setet biss, pereżempju l-Knisja Kattolika, meta kellha dak il-każ ta' Ġesu Salvatur jew komunità Ġesu Salvatur jidherli, il-Knisja stess għamlet investigazzjoni, il-Knisja stess waffqithom li jibqgħu jiltaqgħu. Għax indunat kienu tisiru affarijiet l-istess fejqan, jekk inti jinnaf persuna jkollu kanser, jgħidu lu tmurx il-kimoterapi u għod titlob. Ġi daw anki l-Knisja Kattolika li organizzazzjoni pjuttost organizzata u kienet responsabbli biżejjed dik id-differenza. Se jien m'għandix irbit ma' Knisja Kattolika, ma dik id-differenza li kien hemm investigazzjoni wara complaints u they took action. Imma jekk jiena m'għandi l-ħadd fuq, min ħaj investigani, u dik tinkwetani, u għaw ta' affarijiet tal-ħars nirrakkonta l-affarijiet li naf li konvinċuni li hemm estremizmu perikolus. Semmejna l-każ ta' meta persuna qatel waħda x'beda jitlim xajtan, eċetera, eċetera. U kien membru jew kien jattendi ħalli nkunu eżatt knisja partikolari. Jien darba kont fuq programm u semmejtaw ċertu affarijiet li jaffettwawna ħafna li ma niddeqx insemmihom aktar minn darba għax jintnesew. Jien darba kont fuq programm partikolari u kienu mistednin ir-River of Love. U manxe miegħi ma jiddibattix u ma ntieħx tort. Tajba kienet dik. Id-dibatti darbtej u ma tantx għata sandar. Għax u ma jipprovaw jafsu fuq xtajt il-Bibja, ma meta u fuq hekk mistan niddabattuhom dan nies mhux tajt il-Bibja men għax kulħadd jien inti taf taqra l-linja fil-Bibja u tifhem ħaġa. U jien naf naqraha u nifhem oħra. Mhux wertit, jekk irid jemmen li l-Bibja tajt Alla hekk, mela hemmen hekk, I don't care, jien naf nifhem mod ieħor. Imma rridu insaqsu mistoqsijiet fuq ċertu affarijiet, pereżempju, da ma ġiex id-dibatti miegħi. U bat li raġel anzjan li naħseb kellu problemi tiegħu, qatt ma kien fuq television, issa jien ġbajt niddibatti fuq television u inti taf issa li tagħmel dal-podcast li meta tkun ilek tiddibatti trabbi ċertu skills. Kulħadd jista' jagħmilha ta' bit-training jew ċaġa tirrepetija. Mirko għalli improvjajt. Le, timprovja, mela timprovja. U ġifieri jien biex tiddibatti miegħi jekk inkunu kontra xulxin, mhux l-aktar ħaġa faċli. Ma teħx ċans inti. Dik imbagħad ngħidlek għalfejn ma tihomx. Sunzu. U le għax l-ewwel darba li mort ma ħallewniex nitkellem. Għastja. U kienet one of the most frustrating li tmur biex titkellem u ma jħallukx titkellem. Allura mbagħad la l-format ta' ħafna mill-programmi Maltin ma jħallukx titkellem. Mela ħan nitkellem jien la jisidnuni. U jekk xi ħadd ikun pasta smajniex nitkellem mela ma ħallix jitkellem ngħid tiegħi. Jitkellem kemm irid imma tiegħi jrid ngħidu. Insomma, u da ma ġiex manxe. U ġida raġel sew ħafna jidher. Imma da waqt il-programm qal pereżempju li daw ma nafx kemm ikeċċu xjaten jew xi ħaġa kienet. Imma fost affarijiet oħra qal li ġieli ranis jinbidlu quddiem għajnejh fis-sriep u l-pup. Oh, I was shocked, I was shocked. U x'ġara minnhom mbagħad in-nies? Għax jekk inti mistoqsija tajba. Jekk inti bniedem qed tħallih jemmen dawn l-affarijiet. Qed jgħid li shocking, Għax jiena u din nibqa' ngħid bekk il-periklu tal-fanatiżmu. Jekk qiegħed hawnhekk u qed tintervistanijiet u tinbidel flupu. Biex niddefendi ruħna naqbad dik il-gitarra nċabċabih. Ovvjament. U kellna każi, issa palissa hemm każ għandi kull Amerika mriċċert. Fej bniedem qatel il-missieru, erqu, għax qal li kien possedut missieru u kienet jersu mix-xidan. Ġieli smajt bil-Windigo syndrome. Le, ma smajt bil. Windigo jikoll in-nies, fimt? Il-Windigo naf x'inhu.
Meta bniedem jagħmel ħafna żmien in isolation u jispissja u jkun nieqes mill-ikel, dak Mendigo syndrome. Jaqbad jkun jiġi Palta kannibal. daw ta' mċisimu, dawk tal-futbol tal-Arġentina. Insomma, Iġveri jien daw l-affarijiet inkwetam li kolli bniedem qoddimi. U jgħidli li jisma' jiena rajt nies jinbidlu fil-pup. U jgħidha minna l-problema ta' xew jemmina. U dik problema jew li darba kont f'dibattitu l-istess u ftit wara bdew idurun in-nies, tajċ kim kienu rajt miegħi ġifieri. Imma mkunux jafu li persuna viċin ħafna tiegħek kien fl-udjenza u bdiet tismagħhom xi jgħidu kontrija waqt li kont nitkellem. U kemm qalaw li aġettivi, imma wara ġew kelmuni qed ta' parti rajt għax aħwa fi Kristu. mhux hekk. U daġi persuna minnhom partikolari u beda jgħidli fuq kif jara xjaten kullimkien, jurdajja fi kun nitkellmek u għalli jinna nara xitan, per eżempju, jkun fuq viċin tiegħek jew fuq spaltek jew hekk. Għalli bekk aħna nindunaw li persuna jkun posseduta. U bella ħni nara, ġifieri. Ma qallix li qed jara xjaten miegħi, nkun ċar, beda jgħidli minn xisb. U kien very civil, u bdejnu pjaċir inkellmu biex nara daw. Imma ma taqallix jaħdem ma jwa xokk, te. Juda jaħdem f'qasam li n-nies imorru għandu għall-għajnuna. Mhux għajnuna reġjuża. U bellaħni. Problema. Problema tal-ostja. Ġifieri, u ħafna nies jgħidu malfejn Jeremy jeqret fuq dawn l-affarijiet. Għax jistja nemmen li ħajkun hemm nies ħajbatu ħafna. Inti smajt il-recordings li batu l-lini? Ma tistennijawx minn nies li qed jippruvaw joħorġu għall-politika? Nistennihom, mela. Nista' ngħid. Jien smajt recording li batu lil Sajjan wara li ħareġ fuq biex tmorru għand tabib flok tmorru għand Faith Healer li huwa pari naħseb li kelli tfal dak il-pari jom tfal ġej pari ġej minn ħabba jew concern. U daw batulu daw tal-abba dawku. Tal-abba. U ġifieri tilbes sam xajtan. Il-flokkit tixjom l-mara. Flokkit tam xajtan, ġifieri kull minn ħobb ir-rock jew heavy metal qed jgħidulkom. ħadd patti għalija speċi ħadd ħaraq fl-infern. And it is shocking. Missieri xitan? Missieri xitan, għara xandu xjaqsam. U hemmhekk tibda tara il-concern. Mela, qed nitkellmu fuq knejjes, jemnu li jridu, bla bla bla, ma li jista' jkun hemm potenzjalment li jagħmlu ħsara. Ma jinfix bdejjin bdejk ngħidlek kien iddejjaqni l-fatt li jippruvaw daw ir-reliġjonijiet kollha li minn ma jemminx bħalhom ikollu jgħix bil-fors U hemm mbagħad tibda tara daw laba għandhom links kbar ma' River of Love, pereżempju. Ma ġej, apparti. U da xiridu laba. Xiridu laba. Li jkollhom decision making process tal-pajjiż, għax ma toħroġ għall-politika dik li trid int, li inti tkun f'pożizzjoni d-deċiżjonijiet kif jgħixu u l-kumplament kif ngħixu, toħodhom inti. U daw huma l-affarijiet perikolu, immaġan li kieku iġibu aktar mill-20 vot li jġibu s-soltu. Għax naqqas is-segwaċi kollha tagħha, għax hemm minnu brainwash u hemm min lex għas segwaċi kollha tagħhom ma jivvutawlhom il-daw. Imma mbagħad hemm il-brainwash tal-partit il-kbar li f'dal każ hija tajba. U immaġina daw ikollhom il-poter minn. Jiġifieri, immaġina pereżempju minnu gay jitilgħu laba. Lellu. Immaġina. Jien naf jien pereżempju ir-River of Love. Qed insemmi River of Love fuq da suġġett partikolari, l-oħrajn ma kontx nirreferi għal River of Love f'kollox. Imma dan meta kien hemm il-liġi tal-koabitazzjoni, da approvaw daw petition li ħadd ma jafsar minna biex il-gvern ma jgħiddix liġi. Issa, jekk inti ma temminx fil-gay marriage, tiżewwiġ gay. Mhux hekk. Alla. Imma min jien biex nagħmel liġi li laqqas minnu gay ma jista' jiżewweġ. U dik ir-realtà. Bada l-istess rajni fuq id-divorzju ta'. Id-divorzju knisja tajlek ma sax id-divorzja, ħallas il-fużu ċipannullament u rajdi, ma t-divorzja le. U xibdit tajt il-knisja dak iż-żmien? Mux ma bdiex tajt isma l-insar intkom la intkom nisrani insara u miżewġin bi knisja kattoliċi, ma tistawx intkom tagħmlu divorzju għax kontra l-liġi tal-Alla. Fair enough, tajjeb, m'għandix problema biha.
reliġjon għandha rol saħħa minnu membru fil-klab jobdihom. Imma knisja le, knisja bdiet tajt, le, aħna rridu pajjiż fejn ħadd ma jkun jista' jiddivorzja, Nisrani, Kattoliku, għala żobna, ma tistax tiddivorzja. U hekk dew jgħidu daw. U dik il-problema. Mhux hekk dew jgħidu huma, għax id-divorzju kienet tal-istat. L-istat kien ħajdaħħal id-divorzju, għax aħna konna f'sitwazzjoni li inti tista' ma tkunx nisran, ma sax divorzja, għax ma jtikx il-liġi. U l-liġi ma tikx, il-Knisja ma tħallix il-liġi, il-leġislatur daħħala. Hija tad-daħħal ħaġa, ma jekk persuna tkun qiegħda ġo relazzjoni toxic. Imma ejja nagħmlu mod jien ma naqbilx mad-divorzju. Ejja ma naqbilx għall-grazzi tal-argument. U siqat ma żewġ, aħseb wara kemm ninkwita fuq divorzju. Iżbiċar ħamim. Mhux hekk, imma ejja nagħmlu mod jien nemmen li d-divorzju ħażin u Alla ma jrinix niddivorzja. Imma sa jena nafhem m'għandux id-divorzja kirid. Għax hemmhekk għandek l-impożizzjoni, reliġjon tkun b'saħħitha, u bekk irridu noqogħdu attenti minn dawn gruppi li ma jkunux b'saħħithom wis, jibdew jimponulek fuq ħadd ieħor, Ħu aħna l-Maltin għalfejn nibżgħu tant mill-Iżlam. Sejna f'ħafna Musulmani li huma tqattaw tikol minnhom jien għandi rispett kbir. Naħdem magħhom. Imma fl-aħħar mill-aħħar meta inti tmur f'pajjiż fundamentalista mhumiex kollek il-pajjiżi Musulmani. Le, mhumiex kollek. Ġidaw li għajdu mur iftaħ knisja f'pajjiż Musulman, hemm knejjes. Ma dik ignoranza. Imma jien naf pajjiż pa' Saudi Arabja. Huwa fundamentalista tal-biża. Jiena qatt marrit li ngħix f'pajjiż pa' Saudi Arabja. Ma x'inhi problema ta' Saudi Arabja? Għax il-liġi tiddetta reliġjon marbutin. Ara jien li kollok jien naf reliġjon li tajt isma' inti jien naf ma stax tikol tiġiġ. Ma stax tikol tiġiġ. Alright, jekk minnu fil-reliġjon tikolx tiġiġ. Imma meta dik ir-reliġjon toħroġ liġi li ma jistax jinbih aktar tiġiġ. Hemmhekk il-problema. L-ostja jieħu. U daw hekk iridu, bekk joħorġu għall-politika, bħal daw l-aba għandhom isem tal-ostja abba. Bekk joħorġu għall-politika u daw iħossu dritt. U nirreferi għall-abba ta' direttament. Li jaħsbu li huma l-fuq mill-liġi ta' ġifieri. Iġveri meta inti tikser il-liġi b'tali mod li jkun qed jitkellem il-Prim Ministru tmur tifqa' l-bajt. Bla sens. Le, hija għax jaħsbu li għandhom xi dritt divin. Ħanilek m'għandhom xejn strutturat, men. Għax ġielek nara xi l-ostjat joffru daw xejn m'għandhom strutturat. They don't care, man. Għax huma jiddependu fuq blind faith u li inti tivvotalhom għax inti temmen li Malta tkun is-Saudi Arabja tal-Mediterran. Fuq ir-rubini nimxu kieku. U daw ma nies, per eżempju, jinnaf, ġuri, da il-leader tal-aba. Da tilef libel, għandikum mal-MGRM, mal-Malta Gay Rights Movement. Tilef libel u għannek il-qorti għaddu sallu maħalla som, ġiviri. Sallu, u jgħajt li mandux minn fi għalla som. Imma, hemm tara kem daw, ġiviri. They don't really care for the rules and regulations, u. Għaxien jek jinnaf. Jek jena nemmen f'xi ħaġa, l-importanti li jien ngħix skont dik il-ħaġa nemmen fiha. Ma għalfejn inti għandek tinsisti li ħadd ieħor jgħix by your rules. Ħadd mwiet biex jibdil ir-regoli ta' ħadd ieħor jew b'forza u danaw. Jien nemmen manipolazzjoni. Fil-ħelsin totali tal-individu sakemm l-aġir tiegħu ma jmissar ħadd ieħor. Ġur anki di jimbek favur, per eżempju, kont favur il-leġizlazzjoni tal-marijuana. Għax, marijuana tista' meħsara, ima mena. Imma billi tagħmilha legali. Jekk xattri tibejjeb, ħalli ħibejjeb men. Ġifieri l-alkohol ma jagħmilx sara. Namluh illegali wkoll ippruvaw l-għamil, kara ġġara. Ġifieri nemmen, ara mbagħad, per eżempju, jekk kun hemm droga li jekk noħodha ħana meħsara li jkun hemm xi ħadd ieħor ġobbar u ħammur niġġieled l-oslu għani paranoid. Li hawn ukoll bħal-coke, per eżempju, hekk iva. Imma jien jekk bniedem ma jagħmilx sara li ħadd ieħor, so be it. Ħallih. Imma huma le huma absolute control. U absolute control, because absolute control means absolute power and absolute power means money. U absolute corruption, ukoll. Ġeneralment, imma dik mhux fil-reliġjoni biss issibu. Insomma, reliġjoni hija it's a form of politics. Inti dil-ġimgħa jew ġimgħa l-oħra bat li dak il-video.
L-imwieħed, għax nibatlek ħafna. Ta' mux li nemmen jena wara reliġjon? Forma ta' Ija, le, reliġjon? ma anki, jena għatma tħalt fija, ta' imma nishtiq nidħol nara is-Scientology, per eżempju, xinu eżatt. Scientology. M'għandix idea, għandi kurzità, ta' naf li hemm Battlefield Earth, rajt il-film kien l-ar film ta' John Travolta fid-dinja, Arm Grease. Ma insomma, spiega nara xinu Scientology. Scientology dak kien hemm wieħed qabad jikteb dal-ostja ktieb, insomma, u kien jikteb l-istejjer qabel. Ġifieri tista' timmaġina inti. Qabad jiddettalhom daw ir-rules u hekk. U waħda minnhom huwa sens komun biex timsaħ il-twieqi u taħsel tuża l-ħall. Huwa sens komun biex kulħadd juża. Insomma, u daw għalla l-istess amalgamaw ammont ta' flus kbira għalla Tom Cruise. Maħħom u. Leja Riminici, li smajt, xitajt li, hemm komedi Amerikana tan-90s jew 2000s inħobba ħafna King of Queens. King of Queens, no. Ta' Kevin James. Ma nafx. Komedi tajba ħafna. U ila triċi kienet fis Scientology, u ħarġet u tikxfilhom sormhom x'jagħmlu tal-biża, ġifieri. Ġifieri Public Enemy number 1 tagħhom. Tagħhom. U tajt kemm hemm nies li firdhom imma l-familja li qegħdin ġol compounds u ma jistgħux joħorġu. Di attriċi famuża ta' ġifieri Amerikana, Leja Rimini fittxuha. Ġiena naqgħod insegwi wieħed minnhom jiena u il-mod ta' kif ipoġġilek l-affarijiet jistja l-affarijiet hekk jipinġhom lok sbieħ u tista' tirnexxi. Ma religion, it's clever marketing, Very clever marketing. U jien minix qed ngħid li min imexxi setet jew hekk huwa xi jiblaħ ta' far from it. Iblaħ irnexxa da ġifri għandu 750 million il-bank iblaħ. Taf Rootless imma jkun rootless. Taf xi skoprejt ukoll eżempju jiena nista' nellegalizza l-mushrooms. Is-psilocybin mushrooms. Nista' jien nibda reliġjon u ngħid il-reliġjon tiegħi revolves around psilocybin mushrooms u daw awtomatikament il-gvern ma jistax iwaqqafni. Taħlif x'timaw x'taqdi ġa. Milli danaw niftaħ knisja fuq il-Magic Mushrooms insemmija Super Mario għalla. Ironija kienet ċaġa mhux fuq mushrooms li l-Ingilterra meta kienu benjaw il-fox hunting ben fażulla ta' mhux veru ġi xorta joħorġu. Kien hemm grupp ta' fox hunters li irreġistrawha bħala reliġjon. Ostja. Biex ikollhom il-ħelsin jibqgħu jagħmluha, ma nafx kif kienet baqgħet imma għamluha l-Ingilterra. Inti ġieli smajt Krishna Conscious? Le, inti taqra ħafna affarijiet minn dawn li ma naqrax, Krishna Conscious, le ħareġ dokumentarju u Krishna Conscious kienet kalt, insomma, bdiet bit-tajjeb, kien hemm ħafna setet li jippruvaw għajmu l-Hindu f'Kalifornja. Rajt, dak li mbagħad il-residenti ma riduhomx u armaw ruhom mbagħad. Ġifieri. Ejwa, dik kien naf biha. Dik hemm dokumentarju fuq Netflix. Netflix, tajjeb, araħ, Għax imbagħad il-kalt spiċċat jabbużaw sessualment, mentalment. Imma Madonna. Fiżikament. Daw il-kalt, ħafna minnhom hekk jispiċċaw, Imma għal xiex men. Jew jitlalhom il-power għal rashom dan-nies. Power u inti. Għax il-ħaġa tibda tajjeb. Inti naħseb ma jkollok persuna li ħares lejk b'dak il-mod. Blind loyalty. It is very easy to fault your base instinct. Inti ġifieri għandek dan nies jadurawk jemnu li inti Alla, jobdu kull ma tagħmel, irid ikollok self-control. Anki nies panna irid ikollok self-control. Jiena ma ħalib tfalhom xi ħaġa li mhix. Jiena ġieli jibbatuli affarijiet. U qas naqsamhom ma' n-nies għax jistgħu jkunu ta' detriment għal xi ħaġa oħra. Allura jiena konxju tal-ix jien nagħmel u nipprova noqgħod lura milli ma noħloqx problemi għas-soċjetà. Jien nipprova nitfa' xi ħaġa tajba, mhux xi ħaġa ħażina. Ħanajdlek, imma dik skont il-kuxjenza tal-individu, pereżempju ħafna nies jaħsbu l-nispal li m'għandniex reliġjon m'għandniex kuxjenza. Mhux veru, jien ma nemminx li kuxjenza tiegħi hija l-leħen Alla jgħidli x'nagħmel, għax jibda biex l ħaġa nsaqsi ma li Alla, għax ħafna. Fimt, imma nemmen li aħna jiena nemmen kważi bil-kontra, jien nemmen li tant għax ma nemmenx fl-eternità u ma nemmenx li hemm ħajja oħra wara l-mewt. Jien bil-kontra. X'intiex? Jien nemmen li hemm xi ħaġa oħra. Jien ma nemmenx. Ġifieri. Imma daqshekk xfija, inti temma ħaġa jien oħra xfija.
ħaniġġieldu, ħanamlu tal-idej, le. Forsi jekk nintaqgħu mek tħallas li Pepsi Max. Inti kontent li temmen int, tħossok aħjar li temmen hekk. That's all that counts. Qed tagħmel ħsara li xi Ma ħadd. naqgħodx jien qas ngħidilhom biex nemmen ħalli ma ninfluwenza That's l-ħadd. all that counts li inti ma tagħmel ħsara ħadd. Imma jien pereżempju li nemmen li dil-ħajja is all we have. Jien nixtieq nista' nemmen ta' li wara li mmut ħaniltaqa' ma' ommi u ma' missi nixtieq li kieku veru. Mhux kulħadd Mhux hekk, jixtieq. mela. Jiena il-mewt tommi u ta' missieri jien tkissirni sa ommi ilha mietet minn 1992 kelli 17 sena. Il-laħwa tiegħi kieku naf li ħammut ħaniltaqa' magħhom, kieku għada naħseb nkun lest immut sinċerament. U hemmhekk tara l-fidi għax ħadd isu ma jrid imut, xorta la volja jemnu hekk. Imma insomma, dik argument ieħor. Imma jien nemmen il-ħajja tanti qasira li trid tgħixha Jien nifhem. u tgawdija. Imma mbagħad nemmen li l-ħajja ta' ħadd ieħor hija daqstant, there one chance in life, ma tista' tagħmel xi forma ta' ġid biex tagħmel ħajja ta' ħadd ieħor naqra aħjar, jekk tista' tagħmilha. Għax iċ-ċans tiegħi darba, tagħhom darba wkoll. Imma jien mbagħad naqra estremist fis-sens li jien anki jien naf, anki annimal, jien ma rridx nara annimali bagħti, dik darba f'eternità. Tkellimna Għandu 5 snin, 6 snin, 12 sena, għalfejn taħqarhom. Ibsa. Fimt? Jekk jiġi parti minnek u jisni tlift. Imma anke annimali, jien naf jiena nkun għaddej bil-karozza u nara qattu simtajjar, dispjaċir li qabadni. Għax we are a blip aħna besqa f'oċean. Issa jiena fehmni jiena bħalek kont ma kontx nemmen falla, ma kont nemmen xejn. Jiena nemmen li hemm xi ħaġa superjuri, Però il-paġna nbidlet għalija wara l-esperjenza li għamilt ta' trippa li ħadd. X'kieku ma ħax dik it-trippa kienet eye-opening għalija. Fim? Kieku għadni naħsebha bħalek. Imma mingħajr ma nwaqqa l-argument tiegħek jew ngħid għax jiena jekk inti hekk kuntent, I'm happy for you. Imma trippa it's mind altering. Sa ċertu punt. Jiġifieri tneħħik mir-realtà. Sa ċertu punt. Imma tneħħilek, jiġifieri scientifically jekk inti tieħu jidnaf LSD per eżempju. Mux nitkellmu fuq għaxtu, nitkellmu fuq. Le, imma it is mind altering, le? Ija ma fimni. Ma nafx jena għalija jgħat fil-direzzjoni tajba, ma noqgħod ngħid il-ħadd biex nemmen. U ħanajlek sajn, u mhux ħaniprofa Amerik, u laqas ħaniddibatti miegħek fuqha. Għax ma niprofax ngħid isma' da jekk tidu tagħmlu intom. Le, jekk inti tħossok tajjeb, laqas ħaniddibatti miegħek fuqha. Għax inti m'intix ta' meħsara li jew il-ċikku jew il-Peppi billi temmenek. Fimt? Ġifieri jalla il-verità li tħoss li sejb titik il-paċi, mhux hekk mhux dik il-ħajja men. Fil-verità, illum il-ġurnata mpoġġija jisa kelli konverzazzjoni miegħi nnifsi. Imma at the same time jisu ma' min kelli konverzazzjoni u għarajt taħsibha li kienet twila ħafna ma fil-verità tkun qasira ta' għax tqum terġa' tqum u suppost ma torqodx imma dal-konxju men jisu tani ħafna risposti men lini. Ngħidlek, jiena anzi kważi il-nuqqas ta' risposti affaxxinani bil-kontra tiegħek. Jiena il-misteri, l-affarijiet li ma nifhmux u hekk dawk jaffaxxinawni ħafna jien. Imma risposti mhux iżin risposti pereżempju biex nimprovja f'ħafna affarijiet. Mhux Alla pereżempju għalfejn jiena għandi dil-problema, fimt? Prova arranġem. Fimt x'inhi? Le nifhmek hija, ma mhux neċessarjament jiena naf nies li jgħinuni b'dak il-mod. Ma mhux neċessarjament xi ħaġa sopranaturali jew hekk. Is-senti tattribwixxi għal xi ħaġa sopranaturali. Who's your boss? Ħadd. So. Nixtieq nerġa' nipprova. Nifhem il-qudiem. Mek inti tħossok tajjeb. U di anki jekk tara jinnaf bħalissa hemm il-Middle East qed jaqbad. Mhux billi jgħidu l-bażi tal-din ġlieda hija reliġjuża. Għax l-Alla tiegħek għandu banana ikbar mill-Alla tiegħi. U daw għax daw l-istess Alla. L-istess Alla, Jahwe. Imma u tiskanta ġuri il-qofol tal-art minn fejn ħarġu r-reliġjonijiet Abramiċi. At one point, it-tlieta l-omma kienu ġiġġieldu f'daqqa. Volatile fid-dinja ġuri. Naħseb ftit hemm martijiet li għaddew minn daqshekk problemi u ġlied. Għalfejn għax għandek il-fundamentalizmu reliġjuż. U l-ikbar storja minn fejn ħarġet ġer.
L-imwaħda. L-ikbar storja ta' Jahwe, mux minn hemmhekk ħareġ il-Jahwe. Mela, u l-iktar ħaġa. Ma nafx l-ikbar storja, ngħid l-aktar storja li rnexxilhom ikkonvinċu nies. Mhux għalhekk Imma l-ikbar storja. fi żmien il-Middle Age, Dark Ages. Naf il-filosofija ta' Toru u din nara kemm influenzajt nies li kienu kważi qed iddominaw l-erja tagħhom. Għalihom dak iż-żmien żgur kellhom kienu ċerti li huma kellhom raġun. Jien naf jekk tieħu u nemmen li L-Allat Griegi. Nemmen li fluctuations tal biż-żmien timbide. Jien naf il-Griegi semmejthom inti. Ir-Rumani ddominaw d-dinja. Importanti, ma għalxiex, għanejlek għalxiex. Tinsemmilek il-Griegi. X'inti mort l-bot, issa semmejtlek il-Griegi. Fi żmien il-Griegi, sawa? Fej kien l-iktar attività li jaraw Allat hemmhekk il-Greċja u x'kien hemm konflitt kbir. Imbagħad ix-xiftijat lejn. Naħseb dak iż-żmien kull imkien kien hemm konflitt kbir. Id-dinja dejjem kienet bil-konflitti. Naħseb. U għalxiex aħna dejjem naraw daw il-UFOs fejn kun hemm il-konflitt, għax daw interessati fil-konflitt tagħna. Alright? Issa, irrelevanti għax għatejdax reliġjon u hekk. Imma daw dejjem kienu hemm preżenti. Naħseb li sightings kull imkien kien hemm anke f'pajjiżi fejn kien hemm il-paċi tirrenja. Ma rajtux fuq kuntattu fuq Malta li tellakit? Rajt ritratt hija. Le, mhux ir-ritratt il-UFO 50 caliber it-tracers għaddejjin. Mhux fuq dak kienu tellawh. Ta' fuq il-baħar jew video kien. Video ta' dawk id-dwar. Il-video il-Palestina. UFO għaddej ġifieri dur, tracers ġifieri jgħaddu minn ġo ma jaqgħu, ma waqgħux. Ma jien. Daw mhux drones żgur. Imma jekk tara sightings mhux relatati biss ma' posti ta' gwerra. Hemm diversi sightings. Nuklear l-iktar. Nuklear problema. Ma inti semmejta li ma kontx naf biha sighting ġo Zimbabwe pereżempju. Ta' Zimbabwe, ma ta' Zimbabwe xorewna. X'qalulna? Ma m'hemmx nuclear power hemm. Mela, it-teknoloġija u l-armament irdu d-dinja dak il-messaġġ kien tagħhom. Ma allura Zimbabwe marru li probabbli jekk jiġġieldu jgħidu il-ġebel. Fis-67 marru le dak il-Mali wadbu l-ġebel. Le, ma li ngħidlek tal-ġebel m'għandhomx xi teknoloġija Zimbabwe li kapaċi jqirdu d-dinja. Mhux hekk le, imma fejn marru? Illum il-ġurnata nafu bija u saret famuża mad-dinja kollha. Għandek kull wieħed li trasporta affarijiet ta' armi nukleari kollha kellhom esperjenza ta' UFO. Sajan li qed tinsa inti li s-sightings tal-UFOs imorru lura ħafna żmien. Ferm qabel il-nuclear power, ferm qabel. Meta l-armi li kellna kienu żbandola u short terms jekk tfittex flying shields. Nafu li kienu jaraw xi affarijiet. U hemm naqbel miegħek li hemm rendi konti li waqt battalja jaraw affarijiet soprannaturali. Tal-astak waqt li jagħmlu sagrifiċċju. Imma mhux biss. Ġifieri tul l-istorja kulħadd ra affarijiet strambi. Jien naf inti semmi Fatima pereżempju, ja Fatima ma kienx hemm Ma x'kien hemm? Kien ħafna nies delużi fis-sens li ħasbu li raw xi ħaġa ma kienx hemm fl-opinjoni tiegħi. Imma kien hemm nies li ma kellhomx affiljazzjoni ma fejn kienu qegħdin daw u kien rawha mill-bot. Fim? Ta' Fatima? Ta' Fatima. Tnax ir-ruħ rawha. Minn folla ta' ma nafx kemm il-elf. U mill-bot kien hemm fuq clipping ta' gazzetta iktar. Tnax ir-ruħ rawha u dik kibret dik l-istorja x'min kiteb li rak kien avukat. U dak iż-żmien dal-avukat kien jisu l-avukat tar-raħal kellu standing enormi allura twemmen. Meta mbagħad kien hemm riċerka aktar dettaljata, provi xi 12 jew 18 ruħ rawha. U eluf li kienu hemm ma raw xejn. This is a fact. U tista' tattribuja, ovvjament this is my theory, għax jien niddeja li jiġi xi ħadd jitkellem fuq xi ħaġa fatt ma tkun teorija. This is my theory, naħseb li kien kasta mass hysteria. Naħseb, ma kontx hemm ma sax ngħid. Mela kif tispjega li 1945 sawa l-Amerikani sparaw 1200 artillery shells. Sawa fuq oġġett li daw qasbis irnexxilhom iwaqqgħu. Qed tistaqsini dil ħaġa. U kawża blackout. Inti qed tistaqsini jien totalment ċettiku fuq l-eżistenza tal-UFOs, jien minix. Kemm raw nies, kemm raw nies. Jien nemmen il-possibilità li hemm affarijiet rajnihom tal-Kungress, pilots, Air Force pilots jgħidu li mhux li raw UFO li it's quite common. Tant kienet komuni li kellhom anki ismijiet partikolari.
U jekk kan nitkellmu fuq pilots, il-Foo Fighters, mhux il-band. Fighters ukoll, lej. Inti ġieli smajt bil-Foo Fighters. Żgur. Ġieli nemmen li hemm affarijiet strambi Kont li taf qed li naraw. kienaw pilot Amerikana u Malta li kien fil-gwerra wieħed minn 17 il-pilot u kien waqqa ħafna aeroplani ta' Ġermaniżi u mbagħad kienu tawħ transfer u fejn tawħ transfer kien tefgħu fuq aeroplan kbir u mbagħad minn fighter kombinazzjoni ġifieri waqt li kienu qed jisuqu dal-fighter mhux il-fighter il-bomber għadda disk minn fuq. Jien nemmen li jaraw l-affari, ma jistax kun kulħadd qed jikdeb. X'inhu ma nafx. Ma jistax kun Foo Fighters għal minn forsi għax forsi qatt ma sema bihom. Minn hemmhekk ġej l-isem tagħhom. Dak kienu hemm il-band. Il-band. Ma peress rock ma stax insemmihom xi mxajt ngħid. U ma jmurrux ixemplu lu talabba li sajja u jkomplu jajruh. Jien nistgħu ċemplu jajrun don't care. U daw kienu waqt li kienu kun hemm bombing missions mal-aeroplan kienu jkunu jisom iduru korreġini bla li nisom tan-nar. Mhux biss, kien hemm flying saucers, u tant kienu komuni. Propane tanks. Tant kienu komuni li l-pilots għatawhom l-isem Foo Fighters. U da kulħadd jaf li kienu jarawu, da veru kienu jarawu. Tant kien hemm panik fuqhom li huma bdew jaħsbu li xi secret weapon tal-Axis tal-Ġermaniżi. Mela, tmur ħafna iktar lura l-istorja. L-istorja kienet tmur fin-1914. Fejn il-Ġermaniżi kienu jaħsbu li ħajattakkawhom bil-hot air balloons fl-ewwel gwerra dinjija u n-naħa l-oħra kienu jaħsbu bil-kontra. Allura kienu jabdu jisparaw fuq xulxin. U wara records qablu records u qalu. Jurien għal-risposta tiegħek l-answer tejja ma nafx inwieġbek. Għax jien mhux ħaniġi hawn ngħid le ma jistax tkun ħadd qatt mara UFO, ħadd qatt mara ghost, ħadd mara hekk. Le. Hemm nies nafu li rawhom. X'inhuma ma nafx. Però jiena mbagħad ma jisix bħala reliġjon. Jiena isa parti minn dissimulazzjoni li ngħixu fiha. Jiġifieri, qegħdin hemm bħalna. Fim? Jiena kollox open mind naċċetta l-possibilità, mhux possibilità, l-probabilità li hemm ħajjiet oħra fl-univers, f'dak id-daqs kollu qas nistgħu nikkomrendu. Kemm kellhom it-teknoloġija jaslu saw għandi dubi kbar għandi, imma l-istess. Tagħti l-answer waħdek. Jien anki. Ma kellhomx għalfejn jiġu minn imkien. Huma diġà kienu għandinhom. Ma teorija. Di dejjem naqbdu għajna inti tibda dajlaġu, għandek teorija. Naċċetta l-possibilità li anki għandhom teknoloġiji li qas noħolmuhom u forsi. Issa jien mbagħad meta nitkellem ma' David Pace ġija u fil-programm. Jgħidlek isma' kważi impossibbli u juża loġika li jien naf. Mela tajjeb, mela dawk għandhom il-kapaċità jittraveljaw minn stilla l-oħra. Però mbagħad jiġu jikkrexjaw u għandu punt. Ġifier loġika hemm. Min jaf kieku mhux jikkrexjaw. Ħantik eżempju. Ħareġ rapport. Ġirin Roswell ma temmix li kien crash per eżempju jew it-Tunguska. Roswell u t-Tunguska huwa l-huma l-inqas tankwit. Isma' insemmilek għax dejjem insemmu Roswell. Id-Djatlov Pass ġier, isma' il-bija dik l-istorja. Mela, mhux dik storja weird. Imma le mhuwiex każ iżolat. Dik il-problema għax inti x'għandek. L-istorja tirrepeti ruħha f'Ubatuba fil-Brażil. Fil-Brażil huwa famuż ħafna iktar fejn jiġru dal-affarijiet. Dak rainforest li qed jgħidu qed jaraw humanoids. Le, dak il-Peru. Il-Peru gidba. Illi għandek. Għal dik tal-Peru jew il-Messiku qalu għandhom il-katabri tal-ejja. Isom cake mill-alla kemm tħad. Nis hemm ħafna misinformation u n-nies mhux qed jaraw. Is-suq li taħħal ħaġa għandek ħafna inċidenti li ġraw l-istess. Bħalma ġara il-Brażil, id-Djatlov Pass, ġara l-Franġisku, San Franġisk. L-istess ħaġa. Ġifier m'hemmx fejn tmur iżjed din l-istorja tirrepeti ruħha. San Franġisk. Da, San Franġisk mill-lieder ra xi ħaġa simili ta' xrajtiena u l-anġlu kien kiefer minnu u taħ l-istigmata. Meta tara jispjegawlek l-istigmata pesta. Kellu l-pesta u kolda. Inti meta tintlaqat mir-radju high level of radiation x'ħajġrilek. Ma mhux kull ma għandu stigmata jirrapporta lil xi ħaġa. Ovvjament, illum il-ġurnata wasalt fil-konklużjoni li dawk li
ma jkunu raw xejn. Xkiltek dejju. Battek mużew għadda. Biex ma nsemmux għad-disejn. All right, ħalli ma nġilet maħat għax naħob il-kulħadd. Minnom fake tal-istigmati. Tinduna bl-istigmati meta jkunu fucking jisom radiation. Iġifieri, mill-każijiet li nafu ta' tuba u postijiet oħra madwar id-dinja ikkonkludejna li daw menta inti ħatara dad-dawl qawwi u ħatamel hekk inti awtomatikament qed tagħti wiċċek allura l ma tlaqtu il-pari tal-idea. Rajt stigmata real life. U hemm diversi spjegazzjonijiet. Hemm min jemmel li tista' tkun anki kassa ma' histerja. X'jagħmel il-moħħ fuq il-ġisem għandna ma nifhmuhiex. Imma pereżempju jien naf isemmu l-Padre Pio. Padre Pio hemm Forget it. riċerkatur li studja u jemmen li Padre Pio kien jagħmel ċertu għaxtu mal-faxex apposta biex gollu stigmata. Anki biċċavetta smajt. Kien hawn minnhom anki biċċavetta kienu jagħmluha. Jgħidu jżommu ċavetta hekk u waqt. Malta u każ kurjuż, kont smajtu f'dokumentarju Malti fl-80s. U fittixt fuq qatt ma sibt. F'Malta fil-bidu tas-seklu li ieħor kien Taljan Malta jgħixaw. U kienu ġabu fuq dal-programm fuq TVM. Ir-ritratti tal-bliħ, ġifir dak kien jaqbad maktur, jammela mal-istigmata u tiġi forma ta' qalb, per eżempju. U kienet daħlet il-knisja, investiga u ħarġet il-knisja għalli da mux ġej mill-poteri tal-Alla u da telaq lemat ma sema aktar minnu. U it-stramba u ħafna affarijiet li ma nispiegawhomx. U l-istigmati fej kienu ta' Padre Pio? Hawnhekk kienu dagu. Kristu għaw. Ejwa dika. Għaw kienu jissal. Tema komuni. Mux għaw. Għaxawek titċarrat. Għal-kem milux raj dokumentarju, bekk dejjem sabi għalli tibqa s-sassi, li għaw xismu forensic scientist li jinsisti li minnaw, Għaxu jgħid li jem gap eżat fejn tidħol fejlat, ma li z-zomlit, aħna nafu li ma stawx jisalbuh minnaw għax jitċarrat. Titċarrat. Allura kienu it-teorija tagħna hija it-teorija għax daw sabu ħafna li jaddu l-musmar minn bejda u l-adam, Sabu ħafna minn. Imma issa qed jgħidu li tant trid terf biex tgħaddi l-musmar minn ma taqqab l-arterja. Li hemm da forensic scientist da jistudja letteralment il-katavri u fej jgħid isma' ma jistax ikolli minnaw għax probabbli kienu joqtlu nofshom għax tajrulhom l-arterja. U da jemmen li għaw ximkien għaw issa da xed jgħidu jien ma nifhimx qatt ma studjajt katavru. Imma li rnajna kulli dejjem jinbidlu l-idejat dejjem, per eżempju jien naf l-Iżar ta' Kristu, għaw nies ċerti li hu l-Iżar ta' Kristu. Meta għamlu carbon testing, ċerti li daw fil-Medjuevu sar. Illum il-ġurnata tant kemm jien għalija illum il-ġurnata ngħid li l-mewt ta' Kristu kienet staged mill-bidu tal-aħħar. Jekk vera kien jeżisti. Dikka probably. Jekk vera kien jeżisti. Probably right Holy Blood and the Holy Grail. Le. Għax dik it-teorija. Ma nafx jien, waħda għandi dubi kemm veru kien jeżisti. U jista' jkun li. Ma kienx uniku kien hemm tnejn oħra qablu. Jien kien hemm il-karattru kien hemm ħafna aktar minn tnejn qablu. Juraw min jgħid li Kristu he plagiarized l-istorja ta' Kristu minn filosofi Griegi. Għaw min jgħid per eżempju li anki il-Trinità mqazza u hekk huma plagiarized minn reliġjoni oħra. Jew reliġjoni oħra plagiarized minn ta' Kristu. Per eżempju Odin l-istess, Odin qatluh dendluh ma' siġra l-Odin l-All-Father l-ara tal-Vikings tan-Nordiċi. U l-istess u għam il-mewt minn siġra un bat. S-terapet. Jinnaf għandek il-ra, għandikun ra Osiris, istess dak għatluħ il-ra, għattaħ bitċielu. Osiris. Osiris għattaħ. Ra Sangod għandek raġu. Ġuri, hemm di teorija ta' rebirth, ta' mewt u għaw minn mill-mewt, li siba fir-reliġjoni. Ma setax jissiblu zobbu. Għandikun iwa dik, għandikun dik ma setax jissib. U tibda tinduna kemm ir-reliġjoni tiduru fuq il-ħajja wara l-mewt. Jiena li dik il-qofa ta' kollox. Il-bżonn li temmen, il-bżonn li persuna jemmen ġejja mill-bżonn li naħsbu li mhux ħammutu. L-ġurnata nagħti raġun il-Buddizmu naħseb l-iktar. Teorija tal-Buddizmu li terġa' reincarnated. Ħanajlek rajt każi pereżempju ta' Joan Insage kien jisimha li tibda tajt il-lalla kważi ġudi għandha l-hypnosis għal ċertu affarijiet li ma kienx jafuhom.
Imma jekk aħna nġu reincarnated, kif il-popolazzjoni dejjem tiżdied? Forsi naf xi darba konna xi ħaġa oħra. Ġuri inkonzrinċu s-saġejt. Ma ta' minn sens, men, tant zdiedet il-popolazzjoni. Li, ġuri ximkien żgur hemm fabbrika tal-erwie. Kieku temmen fil-reinkarnazzjoni. Ma qatt ma ħsibt fuq għadi, kif dejjem tiżdied il-popolazzjoni jekk aħna reinkarnati? Immaġina inti għandek fabbrik. U aħna parti mill-fabbrik. U kollox huwa konxju. Ma mhux you're something different, mela. It's not reincarnation. Reincarnation. It's recycling. Ma ħani, għandik eżempju. U di jisemmija ħafna Jacques Vallée. Fil-ktieb insejt xismu bħalissa Madonna, imma fil-ktieb jgħid Jacques Vallée li daw qed jikunu jimmanipulaw il-bniedem b'tali mod. Jiġifieri, jidru kultant jisekettat il-breadcrumbs. Mbagħad is-sistema taħdem hekk. Mela is-sistema tagħtik il-UFOs biex inti tiġi kurjuż u taqbad tħaddem moħħok. Imma inti jekk minn tagħmel xejn, x'ħad tagħmel is-sistema? Ħatibdlek. Malfej daqshekk ftit nies, qatt ma rajt UFO li naf li impressjonani daqshekk, rajt dak id-dawl kont kellimt, imma qatt ma rajt xi ħaġa, imma jekk id-dar jridu jimmanipulawni, mela nkun għaddej bil-kelba u tidher li UFO sura. Taf xirrid ngħidlek, ġiru maġġoranza. Pereżempju inti. U għalfejn ma taħdimx fuqi. Jien naf eżempju jekk it-tfajla tiegħek tara ordina. Kien tara ordina mhux it-tfajla tiegħek. Jiena meta kont żgħir ġieli konna ntelquhom, konna naqbduhom naqtawlhom il-antenni u ntelquhom. Jiġifieri mhux kulħadd Probably bħajja oħra qabel ma ġejt reincarnated qatlitni wurdina, allura bajn nibża minnhom. Reincarnation. Jiġifieri mhux kulħadd ħajħu l-istess fim tal-ħaġa. Ma dik imbagħad meta inti kulħadd ikollu esperjenza differenti, ferm aktar jibsa li toħroġ teorija waħda. Llum il-ġurnata ngħid aħjar ma rajt xejn. Aħjar qatt ma rajt xejn. Inti għadha kif kont tgħid li kemm inti paqsi. Le, insa dik il-biċċa. Insa tal-UFOs. Kew ma kienx konna l-podcast, pereżempju. Insa tal-UFOs dik xi ħaġa oħra. Ma kontx tagħmlu l-podcast kew ma rajt xejn. Le, ovvjament. Imma di l-esperjenza ta' trippa kienet eye-opening hija xi ħaġa oħra. Għalhekk ma nikklassifikax il-UFOs ma' Alla. Jekk klassifika il-UFOs jiena għalija huma bħalna. Qegħdin hawn parti mis-sistema, parti mill-fabrik. Fimt? Parti mill-konxu. Minti per eżempju temmen fil-reptilians li. Forget it. ċertezza. Forget it. Taħar darba banni jena u intu tħaqna fuq ta' dinja ċatta, għaw min jammina. Għaw min jammina l-ostja. Min jammina. Nassigurakom tlajt fuq l-aeroplan l-ewwel darba u miex. Għaw xċatta l-ostja. Għaw min jammina. Għanajlek kienem xjentist famuż ta' Nazis qabel il-gwerra. Da kellu t-teorija l-qamar ta' silġ, per eżempju. Nsejċ ismu jiwa. U bil-prof, u jek probabli t-samu jargumenta, dajtes, ja, probabli loġika. Min jemmen għatma tlajna fuq l-qamar, milux argumentajt fuq Facebook u bis-saxħa u beda jgħid. Għax minħaddilhom il-video. Dik il-problema li jġibu. Emma astronat l-qatma der. Emma beda jgħid ċuċati u mbagħad qabes wieħed, jaqbes għalih. Għandu kun joħroġ mal-Imperium Ewropa li joħol, speċi, ma probabli għabes għalih biex joda kontrija, ma nżomma fakit jgħamelu. U da, fil-li jett jaqbel ma da li għatma tlajna fuq l-qamar, un bat għal, aħna nafu li fuq l-qamar hemm bażijiet li ċ-Ċajna timmajnjaw il-minerali u beda jgħajċu ċaħti ostja ġibri ċ-Ċajna għedi fuq l-qamar jiddu diamant. Illa men. Emmek kolom u diki, jien nista' niġi għada, sajanna li kiena nemmen, ismani, jiena nemmen li jiena alien, jiena missieri kien alien, jiena ġejtaw minn Mars u hekk. Nista' ngħidha, imma il-provi m'hemmx. M'hemmx, ovvjament. And I cannot prove it. Ovvjament li m'hemmx. U bekk xi kultant meta staqsini ċertu affarijiet ma wieġbekx fuq, għax ma nafx men. Jien m'inhiex ħanajt żgur li le, jien ngħid żgur li le. Ġifieri qed ngħid li kull min jgħid li ra xi ħaġa giddib irid ikun idjota, jew kif naqbad ngħid. Fatti jiena eżempju jiena inġib in-nies hawnhekk u ma nafx ngħidulhom isma' mhux vera, ħalli n-nies jiġġudikaw. Ara fuq min jgħid pereżempju li ifiqu mirakolosament. Ngħidlek il-maġġoranza tagħhom. Jiena Mirko konna din naħsbu. Konna din naħsbu li nagħmlu Mirko.
ħanamlu dil-bicċa xogħol li min jagħmel miraklu bi-provi ovvjament. Jien għandim ħatra ila sena għadni ma tliftix. Jiena m'għandix post. Jiena lest li nilab 1000 euro. Diki. Jiena u Mirko lest li nilab 1000 euro li ma jsirux dal-mirakli. Di għamela James Randi, ta' James Randi kellu l-naf 20,000. Anke Malta għandhom ukoll. U jiena miftuħa żmien. U hemmhekk imbagħad mela nixxiftjaw lura li bdejna x'issa naħseb daqt wasal il-ħin li naru. Daw in-nies li jgħidulek isma' fihom mirakolosament u nemmen li hemm nies li ħassew li fihom xi affarijiet, imma mhux veru jfejqukom. Ħanajdlek jien issa nirrakkonta storja mhux personali, imma jien meta kelli xi 12 sena mor noqogħdu Santa Luċija. Kien hemm ġar tagħna u aħna konna noqogħdu Santa Luċija kważi l-aħħar triq. Kienet triq kbira, kull ma kien hemm xeba bini vojt għax kienu għadhom jibnu, aħna morna konna xi 4 familji hemm. U kien hemm wieħed u marat b'kanser da. U kien imur għand Faith Healer dak iż-żmien għandu kun Dr. John. Ma nafx għadux jeżisti. U kien jagħmel fuq it-televiġin. Ma nafx isti, imma da ngħidu late 80s. U da konvinċuh li ħajaddilu. U stjaw kienu jemnu li ħajaddilu. U imma baqajħu l-medication u imma meta miet rajt il-familja tiegħu mkisra men. U għax hemmnu veru hemmnu li ħajaddilu. U hemmhekk tidħol anki problemi oħra, pereżempju jinsemmejtlek kif erġajna xiftjajna fuq il-UFOs. Fuq jien naf nies li wafqhom li jmorru programm. I can vouch for that. Kenna nis fuq television jgħidu wafqhom li għamlu chemotherapy, nis b'kanser. Kenna nis ukoll li batu lili u qalu li dajmur għand li mallem tagħhom biex jżidhom il-paga. Ma nafiex di. Jista' biex ikollhom ifejjed 10%, ma mhux tiżdiedu 10%. Għandi rekord. Imma jekk inti daqshekk temmen li ħajfejquk. U konvent inti għax għandek fidi tant qawwija li inti temmen li sajjan ħajfejqek. Mela ma tux mediċina. Mela ma tmux sptar, ma tmux tabib, and that kills. Dik toqtlok. Ġirek jiena l-argumenti lat li ċesta ommur biex ifejja ili xi ostja u nizlit li mirakolosament dik iċ-ċesta taf kienet kanser me. Taf toqtlok. Bekk importanti biex toqgħod attent ħafna minn dawn l-affarijiet. U naf żgur anki hawnhekk li kien hawn min nies għallhom biex jifqu jieħdu trattament. Insomma, naf mhux segret, għallu anke fuq television, kien hemm waħda li kella kanser u omma x'kienet tmur ġo xi grupp, naħseb daw tal-Kattoliċi kienu tal-Ġesu proxmu. Imma jekk mhux hekk niskużaw għax min iċċert, ma jidher li huma. Fejlhom bdiet tgħidilha tmur x'għall-kimo. Immaġinament, ta. U ġifieri għaw ħafna affarijiet. U barra ġrat fejn mietu nies li għax wafqu trattament. Daħlet li komunikazzjoni inti għandek bżonn nintaw Alex Ike? Dak li ma waħda l-qatira. Rajtu l-bet l-aħħar darba fil-mit jgħajed fuq il-megafon. Imma to be fair għax jiena kollox jien dan nies hemm niġi magħhom. To be fair rani u sellim li u fajt għattillalla. Xeġi taf int ġuri. L-ironija taf xini darbonnu beda jgħajjarni fuq il-xismu għaw, fuq il-Facebook, fuq il-wall. Għetlu thank you siħbi laqwa li tiġi għana għandi u tixi minn għandi. Imma għalfej. U għazbis jaf, thank you siħbi. Għalfej jitajru daqsek. Jitajru u tara mibeda jirġa mis-segwa xaħom mibeda. Ta' isma jien nistanajt mibeda men. Ġvrina jien naħseb l-aktar li jajruni meta nitkellem fuq il-reliġjon. Jajruni fuq ħafna affarijiet on a daily basis, issas. Mbagħad tiskanta kemm jibżaw mill-ġurnalisti, jibżaw mid-dibattiti, jibżaw istjeta. Għax jiena u tiġinix tid-dibatti miegħi toqgħod tgħidli għax Pawlu qalu u Sawlu qalu hekk. Għax jiena nista' nagħmel dibattitu teoloġiku minn kellem nix teologu laqas huma huma teologi. Ma jien pereżempju jien naf meta kont niddibatti ma' Felicien Brinkat. Jien kont għattila, isma, inti jibdi tajt jiena assis, għattila inti skont il-Bibja, laqqas tista' tipprietka inti għax mara. Ġira għalulek biex tmur tintaqa fil-privat mal-pastor?
Le qot motorax. Tlieta minn nies minn tagħhom Le, ta' ma River of jgħidux. Raf Imma ta' għandhom għallu li biex tama li immur nintaqa' konvinċu. mal-pastor. Imma x'għad għandhom tama li dawruk li jien le. Jien għandi problema hawnhekk ġer, għandek qed tissemmi issa inti, jien hawnhekk ħadd la mill-gvern ma jiġi d-dibattita miegħi u laqqas minn daw hawn. Ma xort għandek Assisin. Imma żomm naqra, Marriki kuntenti jintaqgħu Marriki, u għarrajt, u Riki dejjem qajjem diskussjoni tajba. Ma Riki Fuq ir-ring tagħhom. Ma Riki u jina ħabib ta' Riki u Manki jena argumenta ħafna ma' Riki u xi Xi darba rridu nitkellmu xeba jgħidli da' Ejwa, le, taqa' waħda, ma ejwa. palissa nipprova naqqas kemm nista'. Għandu waħda ġejja ġlida tal-ostja sa ma' David. Imma Riki għamel dibattitu teoloġiku magħhom u ma dak jisu l-arena tagħhom ta' argumenta Kristu qasamx li xmara u hekk u San Ġwan. Dik huma komdi, huma nkamfti meta tibda semmilhom realtajiet. Pereżempju, jien naf inti ġieli fejjaqti xi ħadd, ġieli għamil hemmhekk ikunu skomdi. Għax kif għatlek il-Bibja matter of interpretation, jinaqqas naqbel Mariki, pereżempju, ma tejkwota xaġa mill-Bibja, u kif jifimaw għalih it's a fact u jitkellem fuq għajsa hekk ġara, ma nafux, ma konniex hemm. Fejn jifima hekk, tajjeb. U probabbli Riki għandu knowledge fuq il-Bibja, ferma aktar minnu. Ferma aktar minnu. Ma naqbilx meta jitkellem fuq xi ħaġa li jisa fatt. Hemmhekk ma naqbilx miegħu. Imma insomma. Għandu teoriji interessanti. Nisimma, imma teoriji proset dik il-kelma eżatt. Imma meta tiddibatti teoloġikament joħorġu affarijiet interessanti. Per esempio, meta di Farisim li qabdiet tajt li assis u li qed tippritika l-kelma tal-Alla, skont il-Bibja la assista. Tefani fit. Għat li mux veru, Mary għat li mux veru, għat la Timothy jidir li 2:12. A woman should be silent meta titkellem fuq il-reliġjon. U baqgħet tajd li mux veru fuq il-programm. Ma tkun battira t-tiradija fuq wall, kun hemm debatti. Daw, per esempio, fil-Bibja, daw li għodu jgħidu isma' ejja nimxu fuq il-Bibja. Għad verbati, ma jgħetux kas li per esempio fil-Levitiku hemm li ma stax tilbes ġiġ drappijiet differenti. Anki hemm interpretazzjoni, ma dik ma dix tajba, dik mhux kelma talla wkoll. Anki per esempio vjola, ma kienux il-vjola, peress li kien ma inti assista per esempio tikol frott tal-baħar ta' skont il-Levitikus li huwa fit-Testament l-Antik. L-affarijiet li hemm fil-Bibja jekk qed timxi magħhom by the book. Mbagħad jgħidulek meta xaġa ma toġobhomx, pereżempju jinġieli kont argument ma' xi ħadd li jgħidli fosda anki da li jara li n-nies jinbidlu fil-pup. Kien saqsi jekk kien hemm dalli, assis dalli. U kien qal jien ma nemminx li intkom ġifieri timxu ġifieri xi tajt kelma b'kelma, qallu iva hekk obbligati biss jagħtlhom inti libes ġins u mies. M'intix timxi. Tlu fil-Levitiku ta' u ma jkunx jafuha. Għatlu inti taf li ma stax tilbes suppost drappijiet differenti. Mbagħad jibdew immodika fit-Testament l-Antik. Imma allura ġifieri fejn trejt Alla li joġob lilek dak bil-fors, jekk jiena fil-Bibja hemm li raġel ma jistax imur ma' raġel ieħor dik bil-fors, mela ma stax għax kelma Alla. Però mbagħad ma tkunx toġob lil ngħidu le imma dik antika. Femt kollox pick and mix. Mbagħad jgħidulek ma aħna fuq it-Testament il-ġdid nimxu. Aħna fuq it-Testament il-ġdid. Meta Kristu qal jien ma ġejx biex inneħħi it-Testament l-Antik, ġejt biex inbidlu. Ġifieri l-affarijiet li ma semmihomx għadhom jgħoddu. Fem ġieri ngħidlek ġieri u daw id-dibattit teoloġiċi, there can never be a winner. Għax it's open to interpretation. Imma dibattiti fuq, isma' inti ġieli fejjaqt il-ġaħat, ġieli kien hemm xaħat bsiq u kabbartielu l-inti lef saqaj u kibritlu. Ma daw l-affarijiet li jkunu skomdi. L-aħħar messaġġ il-flus li qed taqla int, kemm qed taqla flus f'sena inti li qed tmexxi knisja? Kemm qed taqla flus? Kemm għandek paga inti? Qed tibgħat flus barra organizzazzjoni oħra li inti hemm qabad minna biex tibgħat il-flus lilha. U x'inhi din l-organizzazzjoni? X'inhu l-iskop tagħha? Meta intkom ikolkom kawża u daw l-affarijiet, min qed iħallas il-flus? Daw l-affarijiet. U dawk they are uncomfortable with these questions. U l-ġurnalisti Malta xi kultant jibdew jaqbdu jitfgħu naqra dawl fuq daw. Imma jisom jifqu se jew tant ikunu kollhom pressure, imma ma nafx. L-aħħar messaġġ ġer qabel ma nagħlqu. Xej, jiena ħanerġa' ngħid solidarjetà miegħek, jiena palek ngħid lin-nies jekk intkom għandkom problemi fitxu l-esperti li kapaċi jieħdu ħsieb dal-problemi, jekk għandek problemi mentali mur għand psikologu jew psikjatra, jekk int għandek problemi fiżiċi mur għand tabib, jekk ma joltlokx tabib mur għand ieħor, mhux problema, mur għand it-tabib li trid.
jekk inti tħoss li jekk inti marit tammen li tal-pjajnek itlob, jekk inti tħoss jekk inti marit murant assisi jew pastor u jitlob miegħek u tossok ħajjar, so be it, imma tabbandunax il-prinċipji bażiċi li tmurant l-esperti hu. Għax tkun qed tagħmel letteralment suwiċidju u tkun qed tweġġa' lilek u n-nies li tħobbu. Kieku jagħmlu l-mirakli tqabbadhom biex jikkowċjaw il-Liverpool. La, kat. Grazzi. Grazzi, intkom. Fottejni,